Minflok refet responsabilta għal kriżi enormi li kellna matul dan is-sajf, il-Ministru Mirjam Dalli spiċċa tkeċċi lil kap eżekuttiv Jonathan Cardona. Is-sit tal-aħbarijiet The Shift News vela li l-kap eżekuttiv tal-Enel Malta tkeċċa minn din il-pożizzjoni li kellu dan seħħ b'reazzjoni għal jiem sħaħ mingħajr provvista tal-elettriku. Kriżi qawwija li ħakmet bosta familji Maltin u Awċinu li kienet daqqa kbira għar-reputazzjoni ta' pajjiżna fost it-turisti. Sorsi qrib The Shift News spjegaw li Cardona se jkun qed jiċċaqlaq għall-OHSA, l-awtorità li tħares is-sigurtà tal-ħaddiem fuq il-post tax-xogħol. Jonathan Cardona kien qiegħed fil-pożizzjoni ta' CEO mal-Enel Malta mill-Ministru Mirjam Dalli infisha paga ta' 160,000 euro fis-sena. U issa minflok refet responsabilità politika Mirjam Dalli. Il-Prim Ministru Robert Abela ordna it-tkeċċija ta' Cardona. Sorsi qrib Robert Abela li avviċinaw lil The Shift News spjegaw li Dalli ġiet ordnata biex ittemm il-kuntratt ta' Cardona u jieħu post lil Mark Gawci bħala CEO tal-OHSA kif dan tal-aħħar se jirtira. Posta saħqu li la darba Abela ma jarax li l-Cardona tajjeb biex imexxi lil Malta mhux qed jifhmu kif jidhirlu li hu tajjeb biex joħsib l-OHSA. Jew inkella dan ifisser li Abela nnifsu ma jemminx fl-OHSA. Oħrajn sqarrow li sa mill-ewwel jum Robert Abela ma rridx lil Jonathan Cardona għaliex huwa segwaċi tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, madankollu Mirjam Dalli kienet insistiet illi tridu magħha fl-Enel Malta. Fis-snin passati Cardona kien imexxi l-iskema tal-beħ tal-passaporti ta' Joseph Muscat u fis-snin ta' qabel kien ukoll CEO ta' Identity Malta sa minn meta il-Labor tela fil-gvern lura fil-2013. Jidher li għalissa l-Enel Malta se tkun qed titmexxa minn Ray Fava, il-President tal-Malta Dockers Union u ħabib sow ta' missier il-Prim Ministru Robert Abela, ċoe il-President Emeritu George Abela. Laqstant kollox qed jindika li Robert Abela għal darb'oħra wera illi huwa dajjef mal-kabinett tiegħu hekk kif minflok illi ġiel lill-Ministru terfa' responsabilità politika għal kriżi li ħakmet pajjiż ħieħ sab biex ifarfara fuq ħaddieħor.